Il-miżuri tal-Gvern Malti dwar il-konġestjoni ta' traffiku huma ineffettivi ferm. Saħaq dan ir-rapport tal-Unjoni Ewropea li kritika bl-aħrax l-approċċ tal-Gvern Malti fejn tidħol il-konġestjoni ta' traffiku billi semma kif il-miżuri bbażati fuq l-inċentivi li tħabbru fl-aħħar xhur kienu ferm ineffettivi. Ir-rapport tal-Unjoni Ewropea li jsegwi l-progress tal-Gvern Malti f'bosta setturi ġie preżentat mill-MCESD dan wara li f'dawn l-aħħar xhur il-Ministru tat Traffiku Chris Bonnet preżenta miżuri ġodda sabiex suppost jiġi kontrollat it-traffiku f'pajjiżna li ma' miżuri qed jiġu deskritti bħala ineffettivi min-naħa tar-rapport tal-Unjoni Ewropea. Apparti minn hekk ġie nnotat ukoll li l-miżuri tal-Gvern għandhom bżonn ikunu aktar serji jekk verament din il-problema trid tiġi indirizzata kif suppost. Dan apparti li saret ukoll kritika dwar ftuħ ta' parkeġġi li ma' parkeġġi skont ir-rapport qed ikomplu jinċentivaw in-nies biex jużaw il-vettura tagħhom. Fl-istess rapport ġie elenkat kif pajjiżna s-sistema ta' trasport pubbliku hija ineffettiva tant li apparti li l-poplu Malti jidher li ma jużax il-mezzi ta' trasport pubbliku qed jirriżulta wkoll li bosta turisti li jżuru pajjiżna jispiċċaw huma wkoll jużaw il-karozzi bil-problema ta' traffiku tibqa' tippersisti anki fil-jiem tas-sajf. Apparti minn hekk ġew elenkati bosta sfidi oħra fosthom kif pajjiżna qed jibqa' dipendenti fuq il-fossil fuels b'waħda mill-aktar rati baxxi ta' użu ta' enerġija rinnovabbli madwar l-Unjoni Ewropea kollha.